tejjeb ir-relazzjoni tagħha ma' għalfejn titħabija. Ija, le mhux qed nitħabbik. Tibda tara new sejjerek u tnaqbad il-kliem u nġonġihom flimkien. Tajjeb. L-ADHD mhux ta' Nisibha utli ma' ħafna l-ADHD. L-għu kont nitkellem ma' waħda mara. Ix l-ADHD isa isum tawk Ferrari. Ma meta tkun żgħar ma tafx issuq Ferrari, ma tafx suq xejn għaż go-kart toqgħod taħbad biha. Ma kollok Ferrari fil-verità. U iktar ma tikber u iktar ma jirnexxielek inti ikollok kontroll fuq dik il-Ferrari, iktar għandek, jiena nsiba vantaġġ. Fil-fatt li għandi ADHD nsibu vantaġġ mhux m'għadux detriment. Ara jiena naħseb li kulħadd għandu xi ħaġa fid-dinja sewwa u l-affarijiet tista' tużhom għal vantaġġ tiegħek. Għandik eżempju kellna darba xi ħadd li il-diagnosis tagħha kienet OCD u dik kienet timmanifesta fit-tindif. U ridet tixtib xogħol. U sibnila xogħol. U hi kienet il-persuna li tnaddaf is-surgical theaters ta' sptar. Oh, they were very, very happy with her. Allora, you're using something, but this is how we should be. You use something that people look at li miex, jgħaddu miex tajba, and you use it to your advantage. Palmet inti bil-ADHD. Li tisib vulnerabilità u dik il-vulnerabilità dawara vantaġġ. Fil-fatt, jena nasib l-iktar nis li joġbuni jena li huma eroj bħal Stephen Fry u xi nies oħrajn insomma, tiskopri li tul ħajjithom meta tibda taqra l-biografiji tagħhom, il-koll nies li joġbu li l-omenu, il-koll kellhom xi problemi mentali fit-traġitt tagħhom. Imma dawk il-problemi mentali ġaluhom joħolqu ċertu mekkaniżmi biex ikunu jistgħu jikkumplementaw il-bqija tas-soċjetà. Però mbagħad tant isiru tajbin f'dak dik l-għodda tant issir tajba li tissupera l-bqija tal-medja soċjali biex intik idea. Jiena pereżempju, jiena għandi ADHD, Attention Deficit suppost. Però minħabba li kien ikolli ħafna minn dal-attention deficit u kien itina ħafna problemi u kont impulsiv u kont nagħmel ħafna affarijiet ħżiena, illum tal-limt x'inhu ma triggers tiegħi biex l-attenzjoni tibda starts oscillating. Allura naf li speċa jiena nista' noħloq ambjent fejn naħdem fejn ma jkollix ebda minn dawk id-distrazzjonijiet. Naf dak li bdejt tispjega inti l-ewwel x'inhu jwassal biex kollok l-episodju. U dawk it-triggers imma l-ewwel kif naqbes it-tripwire mal-ewwel ninduna li għamilt pass f'direzzjoni ħażina. U ma laj nerġa' niġi lura. Il-fatt li jiena daqshekk konxu mill-attenzjoni, partikolarment f'dinja illum fejn ħin kollox li kollu jipprova jixbiddek l-attenzjoni, li tieni vantaġġ fenomenali. Jiena l-aħħar darba kien hemm ministru li għamel ġurnata jipprova jċempilli u biex iċċajta għalli Madonna inti iktar diffiċli biex taqbdek mill-Prim Ministru. Għalfejn għax jiena naf li l-mobile ma jistax idoq, fl-ebda punt ma jista' jdoq, waqt li qed nikteb, waqt li qed nipproċessa proġett, waqt li qed nimla xi application, il-mobile ma jistax idoq, jekk idoq il-mobile moħħi ħajtlaq ma l-żafar. Allura ħalli il-mobile mitfi ġurnata, inħallih silent, u ma jistax jinterrompini. Fil-fatt il-nies li jaħdmu miegħi jafu li meta jitlu fil-kamra biex niddiskutu jitfu il-mobile jagħmluh silent, u mbagħad jagħmluh wiċċu l-isfel. Ħalli jaqqas jekk titla' notification, għax jiena jgħid li ġejk titla' notification għajnejha ħatmur fuqha. Biex mbagħad inti tibda tapprezza li qisu ikun hemm dal-mument fejn l-enerġija tal-attenzjoni taqbad dan ir-ritmu, tibda tissawwer, tibda tikber, tibda ssir robusta ħafna u taqbad momentum exponential momentum mbagħad jekk inti tċaħħad lilek innifsek milli tħares l-hawn u lem. Mbagħad li naf tinstema naqra metafizika l-affari. Imma inti għandek għażla bl-ADHD li jew ħatipprova toqgħod tipproċessa kollox f'daqqa u ma tasal imkien. Jew inkella li tibda tifoka fuq ħaġa waħda
u tija l-attenzjoni kollha. Ma mbagħad mingħajr ma trid isu meta kollok ġurnata tajba. Dik l-attenzjoni tibda titwessa u titwessa u titwessa. U f'daqqa waħda inti tista' tipproċessa ħafna affarijiet f'daqqa. But it's not oscillating, it's not going from here to there to here to there. Le, li jiġri jisu kollox jiġi konsidrat fassjem wieħed. Mbagħad minn hemmhekk toħroġ b'xi idea bħal pereżempju il-każin hekk irid ikun. Komplejna minn hemm. Taf kif? Hija esperjenza li vera teċitani u vera nixtieq insib mezz li naqsama ma' iktar partikolarment żgħażagħ subien ostra. Vera nixtieq nejn kemm jista' jkun żgħażagħ. Naħseb il-fatt li għatta issa ġaħatejn li xi ħadd li għaddej mill-istess ħaġa li għaddejt inti. Għax inti li jettaj li huwa li inti matul iż-żmien you recognized your coping skills. You built your coping skills and you recognized your triggers. Mela, tlaqna?